Ftit ħimbis wara li l-Partit Nazzjonalista ippubblika il-programm elettorali tiegħu, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela u l-Ministru responsabbli Miriam Dalli kixfu taffiġa oħra kbira fil-miri ambjentali li qed jimbotta b'tant pompa Elix Borg. Dan hekk kif il-programm elettorali nazzjonalista jinkludi l-istess miżura dwar enerġija rinnovabbli iżda b'żewġ miri kompletament differenti. Fis-sezzjoni relatata il-Partit Nazzjonalista jgħid li bil-proposta tiegħu se jilħaq il-mira ta' 30% fl-enerġija rinnovabbli sal-2030, iżda imbagħad fis-sezzjoni dwar l-ekonomija jgħid li l-istess proposta għandha l-mira ta' 50% sal-istess sena tal-2030 u ċar li internament fil-Partit Nazzjonalista lanqas qed jaqblu dwar dak li qed jiġi propost uffiċjalment. Dan hekk kif il-kelliema għall-enerġija u l-ekonomija huma Mark Anthony Sammut u Jerome Caruana. Dwar dan, anka il-gazzetta It-Times qabdet dan il-fatt wara li staqsiet mistoqsija sempliċi li ċ-chatbot tal-Partit Nazzjonalista li konferma li jeżistu żewġ miri kompletament differenti għall-istess proposta. Anke hekk iż-żewġ miri huma stampati fid-dokument, il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Times li l-mira ta' 30% hi l-korretta. Anka is-sit uffiċjali nazzjonalista għaddu juri żewġ miri kompletament differenti. Minn barra hekk fl-istess programm elettorali nazzjonalista jingħad li hemm żieda ta' madwar 5% fil-ġenerazzjoni ta' enerġija minn sorsi rinnovabbli. Hawn il-Ministru Miriam Dalli kixfet li bekk dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista lanqas jilħaq il-mira ta' 30% la darba ir-rata attwali ta' enerġija rinnovabbli hi ta' 17% u bil-5% żieda li qed jgħid li se jinvesti ilaħqu għal total ta' 22%. Meta iċ-chatbot tal-Partit Nazzjonalista ġie mistoqsi wkoll dwar din l-inkonsistenza, it-tweġiba tippreżenta 3 ritratti dawk ta' blokka appartamenti, għalqa maħruta u familja miġbura taqsam pizza bej-5. Bħal eżempji oħrajn klassiċi ta' proposti bla doċ u żbalji kbar li saru fl-aħħar snin f'dokumenti oħrajn uffiċjali, dan hu l-aħħar eżempju li jixed id-dilettantiżmu u id-diżorganizzazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista.